Id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi u membru ieħor tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista li għandu l-vizzju ma jiddikjarax id-dħul għal fini taħlas ta' taxxa. Dan bħal kap tal-istess Partit Nazzjonalista Bernard Grech u l-kap ta' qablu Adrian Delija. Bis-saħħa li tagħtih il-liġi, editur reġistrat jista' jitlob it-tax returns tad-deputati u dan it-tarif li qed niżvelaw illum jirriżulta minn talba li jagħmel One News lill-Speaker tal-Kamra ta' Rappreżentanti. Tlabna lill-Speaker jagħtina it-tax returns ta' Jason Azzopardi. Iżda, mir-risposta tal-Speaker jirriżulta b'mod ċar li Jason Azzopardi mhux dejjem bagħat dawn ir-returns lill-Kummissarju tat-Taxxi Interni. Biex hekk, Jason Azzopardi ma kienx qed jonora l-obbligi legali tiegħu minkejja illi jitkellem tant fuq governanza tajba. Ta' min jinnota illi t-talba ta' One News lill-Speaker saret it-3 filgħodu u skont il-liġi l-Speaker kien obbligat jinforma lid-deputat illi saret it-talba dwaru. Dakinhar tat-talba Jason Azzopardi irreaġixxa billi għamel aġġornament parlamentari fejn allega li sar frame-up fuq l-eks kummissarju tat-Taxxi Interni u fih ipprova jimplika lis-Segretarju Permanenti ewlieni li mhux biss ċaħad iżda fakkar kif din kienet it-tielet gidba fi ftit żmien li jagħmel fuqu Jason Azzopardi. Tul il-jum tal-erba, Jason Azzopardi żamlaqat ma' strateġisti ta' Bernard Grech li fihom għamilha ċara illi jippretendi li l-Partit Nazzjonalista jaqbad in-narrattiva tiegħu minnu fih kull darba li jitkellem fil-Parlament. Qallu wkoll li jkun tajjeb ifakkar lil Bernard Grech min poġġi hemm. Fuq kollox jidher li Jason Azzopardi nsab mimli qarja għaliex jaf sew illi l-kap tal-Oppożizzjoni ftit li xejn jista' jagħmel dwarha la darba u bħalu.